jibqax fikfa meta jal kull bib iftaħ triq. Leħnek jibqa jinstema ġar fost il-sejjes tal-politika. Ma ġejtx biex stieħu glorja, lanqas biex tfitek spoter, imma biex tiddefendi l-verita u tati tama lil min jistenna. Ma jkissrukx il-maltempati, ma xsiktux il-biża jew il-ħitan, għax min jemmen f'dak li hu sewwa qatt ma jimxi waħdu fit-triq. Kum Sandra, ħalli leħnek jasal il-bot aktar b'saħħtu minn kull ħajt, aktar qawwi minn kull ostaklu. Kum Sandra, mal-poplu li jemmen fik, il-verità ma tintrebaħx bit-titlu u l-ġustizzja qatt ma tmut. Jistu jbidlu r-regoli kollha, jistu jippruvaw jżommu klura, imma ma jistawx jineħħu l-fidi li ġor f'qalbek kull jum. Kull votu, kull tama żgħira, kull persuna li jemnet fik huma l-qawwa li tibqa' timbotta lejn għada aħjar għal kulħadd. U jekk it-triq tkun twila u jekk il-ġlieda tkun ibsa, ftakar li min jiġġieled bis-sewwa jitħalla jgħix fil-istorja. Sandra, ħalli Malta tisma' l-għajta tiegħek, għax il-bidla tibda minn wieħed li ma jibżax jgħid il-verità. Sandra, ħall dawk li ma qattawx qalbhom, għax il-ġustizzja u d-demokrazija ġirsir ilhom min jiddefendihom. Titkejjel b'siġġu, mhux kull tlieta tintemmilu, max min jibqa' wieqa f'għall-prinċipji tiegħu. Diġà jkun rebaħ nofs il-gwerra.